Fl-okkażjoni tal-50 sena anniversarju tal-Indipendenza, is-Sibt wara nofsinhar bdiet iż-żjara uffiċjali tal-Prinċep William f'Malta, li ġie f'pajjiżna biex jirrappreżenta lir-Reġina għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. L-ewwel impenji tad-duka ta' Cambridge kienu fil-Palazz ta' San Anton fejn iltaqa' mal-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca. Kif skedat, kien l-ħabta tal-erba' neqsin 20 li l-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca waslet fis-sala Sir Anthony Mamo. Ftit għalħin wara daħal id-duka ta' Cambridge. Il-President Coleiro Preca laqatu billi awguratlu li żjara qasira tiegħu tkun waħda pjaċevoli. Id-duka ta' Cambridge ġi Malta minn flok id-dukessa ta' Cambridge Kate Middleton li tinsab tqila bit-tieni wilt tagħhom. Fost qatt ta' temi l-President Coleiro Preca tkellmet dwar ir-relazzjoni tajba li pajjiżna dejjem kellu mal-Ingilterra, fil-waqt li d-duka ta' Cambridge stqar li jinsab kuntent li qiegħed f'Malta għal dan l-anniversarju tant importanti għall-istorja ta' pajjiżna. Għal dan il-President wieġbed billi stidnet li l-Prinċep William biex jerġa' jżur pajjiżna flimkien mal-familja rjali. Iddiskutew ukoll li żjara li l-President Coleiro Preca kellha f'Londra fl-aħħar jiem fejn saru qatt tal-laqat mal-pazjent Maltin rikoverati fis-sptarijiet Ingliżi. Wara id-diskussjonijiet komplew fil-privat fejn sar ukoll xi bdil ta' rigali. Fil-ġnien tal-Palazz ta' San Anton, il-Prinċep ħawel is-siġra tar-rumin biex tibqa titfakkar iż-żjara tiegħu f'Malta.